Ser nibqgħu nkunu ta' spalla n-negozji Maltin wawċin biex joħolqu l-ġid u l-opportunitajiet. Dikjarazzjoni ċara tal-Prim Ministru Roberta Bera f'attività politika l-ħadd filgħodu fin-Nadur fejn wassal messaġġ ċar ta' pożittività u ottimiżmu lin-negozji f'pajjiżna. U dan negozji ngħidilhom messaġġ ċar. Ġa aċċennajt għalih u se nerġa' naċċenna għalih issa. U ħanibqa' nenfasizza dwaru, aħna se nibqgħu magħkom. U se ssibuni ta' spalla magħkom u niddefendikom minn kull min qed jipprova jbeżżakom. Il-Prim Ministru semma kif mindu faqqet il-pandemija Gvern Laburista ma waqaf xejn lin-negozji u hekk se jibqa' jagħmel. U fuq kollox lin-negozji xurejnihom waqt pandemija. Li konna magħhom u se nibqgħu magħhom. Mela, forsi d-domanda loġika ngħid imma jien meta nsaqsi lil innifsi għamilt omri naħdem man-negozji. Kif nista' llum ma nkunx qiegħed magħhom. Roberta Bera semma bosta miżuri li ħabbar il-Gvern biex isostni l-negozji u l-ħaddiema fosthom dik tant kruċjali tal-wage supplement. Hawnhekk reġa' tenna kif in-negozji l-aktar milquta se jibqgħu jiġu mejjuna sakemm huwa meħtieġ. Intant il-mexxej Laburista nnota wkoll kif f'dawn iż-żminijiet in-negozji sabu lil Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista ibeżżewhom. U hemmhekk fejn nidħlu aħna. Hemmhekk fejn jidħol ir-rwol ċentrali tal-Gvern li inaqqas il-burokrazija, li jżomm in-negozji imħarsin minn min qed jipprova jbeżżagħhom, li jżomm in-negozji mixin il quddiem. In-negozji intihom garanzija se jsibuna magħhom biex nirreżistu idejat tal-biża' u abbozzi tal-liġijiet tal-biża' li qed tipprova ddaħħal l-oppożizzjoni f'pajjiżna. Dwar il-liġijiet li trid iddaħħal l-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru kien skjett. Li dawn huma liġijiet li l-għan ewlieni tagħhom huwa li jdaħħlu l-biża' fost in-negozji, li jdaħħlu l-inċertezza u li jipparalizzaw l-ekonomija. Ilhom jippruvaw jistaġnaw l-ekonomija ta' dal-pajjiż mill-2014. U jien ngħidilhom ma rnexxilkomx f'pandemija se jirnexxilkom issa.